Wara pressjoni pubblika minn numru ta' ditt ambjentali, figuri ewlenin fis-settur u ministri tal-Gvern brabta mad-dikjarazzjoni tiegħu dwar il-possibilità ta' torrijiet f'Għawdex, il-kap nazzjonalista Alex Borg spiċċa jċedi il-pożizzjoni tiegħu. U għamel dan permezz ta' filmat fuq il-midja soċjali fejn mar lura mid-dikjarazzjoni li jagħmel ftit jiem bissilu waqt intervista mas-sit Who's Who. Dakinhar kliemu kien mill-aktar ċar u indika l-pjan tiegħu li jkun hemm politika li tippermetti il-bini ta' torrijiet fil-Gżira, anka jekk f'ċerti żoni. Sax tiġġeneralizza, għalhekk qed ngħidlek ġieli meta tgħid Għawdex in ġenerali, għandek areas fejn jista' jkun hemm abbażi ta' din is-skyline policy kieku. Dan meta l-politika nazzjonali adottata 11-il sena ilu ma tippermetti l-ebda żvilupp simili f'Għawdex. Wara l-kritika qibsa fil-konfront jew anke l-pożizzjoni ċara tal-Prim Ministru Robert Abela l-ħadd fejn iddikjara li f'Għawdex mhux se jinbnew torrijiet. L-ewwel proposta ċara li l-pubbliku semma mingħand Alex Borg, jiġifieri li jippermetti l-bini ta' skyscrapers abbażi ta' skyline policy ġdida li jrid jagħmel, issa sfumat fix-xejn. One News hu infurmat ukoll li din il-kwistjoni qajmet paniku kbir fid-Dar Ċentrali, partikolarment fost il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. U mifhum li numru ta' deputati għamlu pressjoni biex Alex Borg jibdel il-pożizzjoni tiegħu dwar din il-kwistjoni illum qabel għada. Sorsi ta' One News irrimarkaw li fosthom kien hemm id-deputat Ryan Kallus li lura fl-2014 kien ir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni fuq il-bord tal-MEPA fejn kien approva l-skyline policy kurrenti u li teskludi għal kollox lil Għawdex mill-iżvilupp ta' torrijiet. Dakinhar Kallus kien saħansitra laqa l-fatt li din l-skyline policy ma nkluditx xi żona ta' żvilupp għal torrijiet fil-Gżira ta' 3 oljiet. Sa dan it-tant il-Partit Laburista fi stqarrija saħaq li sens komun dejjem iddetta li f'Għawdex ma jkunx hemm torrijiet u 10 snin ilu Gvern Laburista għamel riforma biex din qatt ma tkun ikkunsidrata. Fil-fatt ħadd qatt ma kien qed jikkunsidra li fil-kap tal-Oppożizzjoni 4 ijiem ilu.